Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Matul din is-sena l-Kunsill Reġjonali tal-Lvant qed jokkupa t-titlu tar-Reġjun Kulturali 2024. Għal dan il-għan dan il-Kunsill Reġjonali b'kollaborazzjoni ma' 12 il-lokalità fi ħdanu ser itellaw programm kulturali li jiċċelebra u jippromovi l-wirt kulturali uniku ta' dawn it-12 il-lokalità. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Gvern hekk kif ġie spjegat l-Diviżjoni tal-Gvern lokali iffinanzjat lill-Kunsill Reġjonali tal-Lvant €250,000 għall-implementazzjoni ta' dan il-programm kulturali, fil-waqt li r-Reġjun se jikkontribwixxi €25,000 għall-istess għan. Dan qalet is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli fil-preżenza tal-President Reġjonali tal-Lvant Anthony Kirkhope. Għattini sena konsekuttiva d-Dipartiment tal-Gvern Lokali qiegħed jalloka €250,000 permezz ta' skema iddedikata għar-Reġjun Kulturali Annwali li din is-sena se jkun ir-Reġjun il-Lvant li se jkun qed jonorana b'dan it-titlu wara li s-sena l-oħra kien ir-Reġjun Nofsinhar li ppreżentalna programm ta' attivitajiet sabiex ilaqgħana għat 12 il-lokalità kif se jkun qed jagħmel dan ir-Reġjun ukoll ilaqgħana għat 12 il-lokalità li ħaddan dan ir-Reġjun. U sa nkunu qegħdin naraw b'mod partikolari l-aspett kulturali ta' dawn il-lokalità. Fid-diskors tagħha s-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli qalet li t-titlu tar-Reġjun Kulturali ser jagħti kontribut addizzjonali fil-promozzjoni tal-kultura, l-artisti u tradizzjonijiet lokali ta' 12 il-lokalità fi ħdan ir-Reġjun il-Lvant. Is-Segretarju Parlamentari temmet id-diskors tagħha billi awgurat kull suċċess għall-implementazzjoni ta' dan il-programm kulturali u ħeġġet lil pubbliku biex jattendi u jipparteċipa fl-attivitajiet u inizjattivi li għandu preparat ir-Reġjun. Minħat tiegħu il-President tar-Reġjun il-Lvant Anthony Kirkhope qal li l-għan ewlien tal-programm kulturali huwa li jippromuovi l-aspetti kulturali diversi li jiċċelebraw tradizzjonijiet antiki u kontemporani u li joħolqu spazju għal kulturi oħra wkoll. Is-Sur Kirkhope ħabbar ukoll li r-Reġjun ser ikun qed jippubblika policy document li se jirrakkomanda diversi miżuri ambjentali fir-rigward ta' attivitajiet soċjali organizzati mill-Kunsill Reġjonali u l-Kunsilli Lokali. 12 il-lokalità li jagħmlu parti minn dan ir-reġjun huma l-Gargur, Birkirkara, il-Gżira, l-Iklin, Ħallija, l-Imsida, il-Pjatà, San Ġiljan, Pembroke, is-Swieqi, Taslima u Taxbix. Għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm preżenti wkoll id-Direttur Ġenerali u drittijiet tad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali, is-Sindki, il-Kunsilliera u s-Segretarji Eżekuttivi tal-Kunsilli Lokali fi ħdan ir-Reġjun tal-Lvant.